دنيا أوروبا جي مهرة هنكمبلو نتكلمو فوق سوġġetti importanti ħafna u l-lum fundamentali daqskom huma fundamentali id-drittijiet tal-bniedem li għandna inħarsuhom u niġġieldu għalihom ilaliex m'għadniex neħduhom for granted. L-Unjoni Ewropea kienet titqies bħala spazju uniku, ħafna nies minn pajjiżi oħrajn il barra mill-Unjoni Ewropea kienu jħarsu lejn l-Unjoni Ewropea bħala dak l-ispazju li joffri libertà u liġijiet appropri li jħarsu l-fundament id-drittijiet tal-bniedem, u però rapport li ħareġ dan l-aħħar juri biċ-ċar li x-drittijiet qed jitnaqru naqra mhux ħażin fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Biex niddiskuti dan il-fatt miegħi b'linja diretta għandi lill-Professur Tonio Borg li huwa eks Kummissarju Ewropew, tiftakruh ħafna minnkom żgur, u llum ukoll huwa professur tal-liġi fl-Università ta' Malta. Nilqak magħna, Dr. Borg. Grazie, Amanda. Kontent li jgħat maħkom. Iva, nirringrazzjak tal-li il-qajt l-istedina tagħna. Il-fatt li joħroġ dan ir-rapport, Dr. Borg, fil-medja, fil-Parlament Ewropew ġi diskuss li matul l-2022 l-2023 ċertu drittijiet fundamentali tal-bniedem jidher biċ-ċar li qegħdin jitnaqru. X tikkumment dwar dan? Kienu xi sentejn partikolari li qishom il-pajjiżi ħadu xi xokk kbir għalhekk ġarek jew inkellax niżlin it-triq tan-niżla. Għan nibdew nawnek, għan huwa rapport, jiġifieri jiena stess hemm ċerti affarijiet ma naqbilx dar-rapport. Però huwa rapport studjat. Hemm ħafna affarijiet li naqbel magħhom, oħrajn li ma tantx naqbel magħhom, ta' nispjega għalxiex. Mela din ma mhux liġi, mhux l-oraklu tal-verità. Dan huwa rapport għax jidrilhom il-membri parlamentari Ewropej, hemm xi 57, ta' xed jiġri fl-Ewropa. Issa l-fatt li jkun hemm ksur ta' drittajiet tal-bniedem f'xi pajjiż ma jfissirx li dak il-pajjiż mhuwiex pajjiż demokratiku iktar u iktar jekk hemm mezzi kif wieħed jagħmel tajjeb għal dak il-ksur ta' drittijiet tal-bniedem. Jfisser biss li hemm problema. Però l-fatt li għandek problema ma jfissirx li m'hemmx demokrazija, imma d-demokrazija ma tkunx kif suppost jgħidu hekk. Issa dan ir-rapport għal min qed jismana jitratta suġġetti differenti. Pereżempju jikkritika il-fatt li xi kultant f'ċerti dimostrazzjonijiet kontra l-gvernijiet il-pulizija uriet ħeġġa żejda jew użati l-vjolenza sa din kien problema. Għax minn banda l-waħda id-drittijiet tal-bniedem mhumiex assoluti, laqas id-dritt tal-ħajja mhu assoluti, nek xi ħadd se jattakkarmi xi joqtolni għandi dritt noqtlu qabel mhumiex id-dritt tal-ħajja għandu il-limitazzjonijiet tiegħu anke dritt tal-espressjoni. Jiena llum qed nitkellem hawnhekk m'għandix dritt inxewwex in-nies biex jwaqgħu l-gvern legalment jew inkella inħassar ir-reputazzjoni ta' nies oħrajn. Ġri għal kemm għandi dritt tal-libertà tal-espressjoni, ta' kuha wkoll limit. U allura il-problemi huma ma kellha dritt il-pulizija tintervjeni u intervjeniet u rridx vjolenza żejda jew ħeġġa żejda, dawn huma wieħed mill-problemi li jeżistu f'diversi pajjiżi fl-Ewropa. Però interessanti li ir-rapport jsemmi ċerti affarijiet li qed jinħmew bħalissa fil-leġizlazzjoni Ewropea. Għal minn qed jismana il-liġijiet fl-Ewropa ma jgħaddux kif nagħduhom f'Malta, jew il-gvern kollu maġġoranza fil-Parlament u jgħaddi l-liġijiet tipikament li jridu. Imma fl-Ewropa l-unika organu li jista' jipproponi liġi mhuwiex il-membri parlamentari kif hi s-sitwazzjoni f'Malta jew il-gvern, imma l-Kummissjoni. Hija l-Kummissjoni Ewropea biss, jiena kont membru Ewropea meta għaddejt il-liġi dwar il-kontroll tas-sigaretti. L-ebda pajjiż ma seta' jipproponija hu, l-ebda membru parlamentari ma seta' jipproponija hu, jistgħu jċemplu li u jgħidu li isma' jew jgħidu li jgħidu li isma' għaddi għad il-liġi, ma jien il-liġi. Mela l-Kummissjoni għandha id-dritt esklusiv li tipproponi l-liġijiet jien. Però ma il-liġijiet ma jiġux approvati mill-Kummissjoni, il-Gvern għandu maġġoranza fil-Parlament f'Malta, mela il-liġi tisib il-parlament, ma bissaħħa tal-maġġoranza li għandu l-gvern. Emma kuna volta li jiena ħriġt pereżempju energja niġi għal-liġi dwar il-kontroll tat-tabak, ma għandix kontroll iktar.
għaliex imbagħad iż-żewġ organi li jiddeċidu dik il-liġi huwa il-Kunsill tal-Ministri, ġifier il-Ministri tal-Unjoni Ewropea li jinbidlu skont is-suġġett tal-liġi u l-Parlament Ewropew. Dawn jgħidulhom ko-leġislaturi, jiġifieri jridu jgħaddu mit-tnejn sa ħassoltu sa jkun hemm qbil u nuqqas taqbil. Allura mbagħad jingħaqdu t-tlieta li huma l-Kummissjoni, il-Kunsill u l-Parlament u jippruvaw jsibu soluzzjoni jew kompromess. Għaliex huwa daqshekk komplikata, għaliex meta tagħti liġi Ewropea mhijiex liġi għal nofs miljun ruħ kif qiegħda f'Malta, imma hija liġi għal 5 miljun ruħ, ara jagħmel sens li dawn il-liġijiet jgħaddu minn passatur hekk u hekk tqil ħafna. Imma jgħaddu. U ma ninsewx illi il-liġijiet illi bħalissa jiġu diskussi sa semmihom fil-Parlament Ewropew u li jsemmew rapport. Jekk ma jgħaddux sa 8 ta' Ġunju meta jsiru l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, dawn jaqgħu u jkollhom jerġgħu jibdew mill-ġdid. Anke Malta, Malta jekk hemm liġi għaddejja u taqgħu waħda tsir elezzjoni, dik il-liġi ta'. Ekku, ekku. Dik il-liġi li ma tkunx għadha ddiet la bozza liġi jaqgħu. U mbagħad jiġi jiġi riproposed wara l-elezzjoni ġenerali. Issa waħda mill-liġijiet li huma fir-rapport jħeġġu li tiġi approvata minnhom stess u mill-Kunsill tal-Ministri. Hija l-liġi dwar il-libertà tal-medja li naħseb interessa. Kemm il-darba tkellimna ħafna iva f'dan il-programm. Partikolarment intkom il-ġurnalisti. Ekku, ekku. Din jekk tgħaddi u naħseb iżgħa tgħaddi, se timporta tibdil anke f'Malta. Partikolarment sa huma ovvjament jagħtu żmien biex inti tadatta l-liġijiet tiegħek ma' direttivi ġieli 18 xahar. Ġieli sentejn insomma. Partikolarment rigward il-medja tal-istat. Ġifri hawnhekk għandna liġi li tipproponi. L-xandir tal-istat kemm fuq radio u kemm fuq television. Iridu jiġu amministrati minn nies indipendenti, eletti trasparenti u li jkunu indipendenti b'mod li ma jistgħux jitneħħew mill-gvern tal-ġurnata. Issa din tmur direttament kontra dak li jiġri f'Malta. It-tieni nett jinsistu li apparti li l-għażla tan-nies li jmexxu x-xandir tal-istat jkun trasparenti u n-nies li jinħatru jkunu indipendenti, naturalment tinsisti li jkun hemm kontrolli serji fuq il-medja tal-istat. Li jiena fl-opinjoni tiegħi illum ftit li xejn hemm dal-kontroll għaliex għax l-awtorità x-xandir kif nafu hija komposta nofs minn persuni minn mill-gvern u l-oħra minn l-oppożizzjoni u ċ-ċermen jiddeċidi. Għax imma ċ-ċermen nominat mill-Prim Ministru. Jiġri il-gvern għandu maġġoranza ta' nies magħżula minnu fl-awtorità x-xandir. Plus li l-awtorità x-xandir kif inhi komposta llum bil-mezzi li għandha m'għandix is-saħħa jew fejn trid m'għandix is-saħħa li tikkontrolla dak li jiġri speċjalment fil-medja tal-istat. Semmi eżempju wieħed illum id-diskussjonijiet fil-channel prinċipali tat-TVM spiċċaw xara bank diskussjonijiet oħrajn. Jiena dan l-aħħar mort għal-diskussjoni għamil delegazzjoni fil-elezzjoni tal-President ma tidhirx fil-TVM prinċipali imma f'channel ieħor. Jiġifieri ċ-channel prinċipali sar biss għall-affarijiet ta' entertainment. Ġifieri dawn bla dubju jmorru kontra din il-liġi illi għadha ma tmatiċ ma da żgur naħseb sa tgħaddi qabel il-Parlament Ewropew jiġol jiru għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru fit-8 ta' Ġunju. Liġi oħra importanti li diskussa u qed insemmihom dawn qed jissemmew fir-rapport li tal-bniedem. Huwa ġlieda kontra korruzzjoni, ġlieda kontra korruzzjoni fuq żewġ livelli. Wan il-korruzzjoni fih dan l-istituzzjonijiet Ewropew. Jiġifieri fl-Ewropa għandha diversi istituzzjonijiet. It-tlieta prinċipali huma l-Qorti Ewropea li għandha s-sede tagħha fil-Belt tal-Lussemburgu, għandek il-Parlament Ewropew li għandu sede Brussel u sede ġewwa Strasburgu, ħa nikkomplikaw l-affarijiet iktar, u mbagħad għandek il-Kummissjoni li jisom huma l-Ministri meta kont. Hemmhekk kummissarju għal sentejn kont isni ministru.
flok ministru ta' nofs miljon, ministru ta' 500 miljon. Dawn għandhom imbagħad l-impjegati tagħhom. Ġifieri ejja nieħdu l-Parlament Ewropew 750. Però mbagħad kull wieħed għandu xi ħamsa minn nies mill-inqas tagħhom il-Kummissjoni l-istess, ġifieri jinkelli Dipartiment tas-Saħħa. Imma nafx kemm l-impjegati. Żgur ma kontx tafhom kollha. Le, żgur, żgur, provajt jien għandur kemm jista' jkun għax dawn ma terġa' hemm l-aġenzija. Għax aħna forsi għandna l-viżjoni ta' Ministeru f'Malta li inti jkollok tletin ruħ miegħek tkun tagħhom. U terġa' totalment differenti. Kienu Maltin kellina fil-grupp tiegħi, issa mhux fid-dipartiment tiegħi ngħidlek fil-grupp tiegħi fis-segretar privat. Ma kelli Portugiżi, Italjani, Ġermaniżi, Awstrijaċi, jiġifieri ma tistax inti timla il-private secretary tiegħek Maltin jħallok. Maltin huma parti mill-Unjoni Ewropea. Ma kien iddaħħal nies oħra eżempju PRO tiegħi kien Franċiż. Issa l-Kommissjoni jqisha l-kabinet tal-Ministru. Tal-Ministru. Imma meta tot in-nies kollha titkellmu fuq eluf ta' nies, mela ċansis li jkun hemm xi att ta' korruzzjoni. Rajna aħna fil-kwistjoni tal-Qatar u xejn kien il-Qatar xtraw in-nies fil-Parlament Ewropew illi tagħhom jew Ritani jew kellha addirittura flum. Mela allura hawnhekk fir-rapport jissemma l-proposta li twaqqaf orgolu tal-ek. Tal-etika sejħi la kummissjoni awtorità, ngħidu l-awtorità, awtorità jew entità tal-etika. Li tkun indipendenti. Tista' tkun indipendenti, issa hemm kwistjoni bejn il-Kunsill kif tkun komposta, x'għandha tagħmel u hekk, imma bażikament ix-xogħol tagħha jkun illi tikxef anki spontanjament, mhux kif ikun rapport ta' i spontanjament mingħajr ma jkollha rapport investiga każijiet fejn ikun hemm ċamma korruzzjoni. Issa apparti minn din, però il-liġi wkoll tħeġġeġ lil stati membri biex josservaw din il-liġi wkoll. U hemm affarijiet importanti, pereżempju l-preskrizzjoni. Ma jistax ikun jgħid ir-rapport l-Italja jkollha preskrizzjoni ta' 10 snin, pereżempju l-korruzzjoni. U aħna tagħna tkun fuq sena. Jridu jkun jaqblu. Jridu jaqblu. Allora jippruvaw jarmonizzawhom kemm jista' jkun. Illi l-pieni jkunu effettivi mhux pieni. Illi ma jkunux dissuasive u ma jużaw il-kelma dissuasive, ġifieri inti deterrent biex ma tagħmilx atti ta' korruzzjoni. Issa aħna f'Malta biex iġlieda ta' kontra l-korruzzjoni tkun saħħitha jien flok li tiegħi ma tax nibqgħu nibbażaw kummissjoni permanenti kontra l-korruzzjoni għax dik m'għandix poteri eżekuttivi tista' tagħmel rapporti, ma m'għandix poteri eżekuttivi. Jien naħseb wasalet min. Li bħalna għandna kummissarju fuq il-standards fil public life, għandna l-ombu, għandna l-ombu, ma jkunna kummissarju illi jiġi maqbul żewġ terzi tal-membri parlamentari, imma li jkollu l-poter li l-in mill-poter tal-pulizija jmexxi kontra nies li hu jkollu l-provi illi wettqu qatti ta' korruzzjoni. U dan jkun japplika għall-ministri biss, parlamentari, għall-kull uffiċjal pubbliku, għax tinsiex il-korruzzjoni bażikament. Il-privat ukoll, ma l-iktar il-gvern li tiġi qed il-korruzzjoni fiħdan l-amministrazzjoni pubblika. U allura qed naraw mbagħad x'liġijiet tagħna rridu nbidlu mvista tal-korruzzjoni, tal-liġi dwar il-korruzzjoni. Dawn huma affarijiet pożittivi, issa rridu nixtieq nsemmi xi ħuti huma negattivi. Fil-fatt kont qabel xejn dan ir-rapport ukoll anke fl-istqarrija tal-istampa qisu ingħata sensazzjoni li ċertu drittijiet, per eżempju, anka ta' nisa jew ta' komunitajiet bħal huma l-LGBTIQ+, li f'ċertu momenti ta' kriżi il-pajjiżi, ċertu drittijiet fundamentali ta' daw il-persuni li forsi jistgħu jidhru vulnerabbli f'għajnejn xi wħud qishom jingħataw il-ġenb. Ma nafx tikkummenta fuq dan għaliex issemmew li anke waqt il-COVID, waqt li kienet bdiet l-attakk tar-Russja fuq l-Ukrajna, qishom kien hemm dawn il-kriżijiet fil-kontinent Ewropew. U jidher li taw il-fatt li ċertu drittijiet ġew imwarba ftit minħabba li kellna dawn il-kriżijiet. Jista' jkun jiġri hekk jew inkella għax qed nerħu l-ħabel. Le, jista' jkun jiġri hekk u ġara diġà fil-passat u nimmaġina qed jiġri issa u jibqa' jiġri għaliex. Għax meta jkun hemm emerġenza, żejk l-emerġenza tista' tkun waħda ta' saħħa.
Għaxin ma tiftakarx imma meta kien hemm il-COVID fl-Ungerija d-dawlidi li limitat il-libertà tal-espressjoni. Għax sakemm jimlimitaw jekk noħroġ jew le, jew jekk jintlab fil-futbol jew le, nifhemha. Imma għaddew bħala skuża tal-COVID għaddit liġi li biha jekk inti toqgħod tajt kemm hawn nies qed imutu jew inkella kemm qed jinxtaret il-COVID speċi nillimitawlek id-dritt tal-espressjoni. L-istess f'mument ta' tensjoni, u xiek jikun hemm liġi llum ir-Russja saftit ilu kienet fil-Kunsill tal-Ewropa u allura soġġetta għal Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Din qed tista' nieħu l-opportunità Amanda għal taħwit sħiħ. Anka fil-medja, speċjalment Ingliża, anke f'Malta, bejn l-Unjoni Ewropea u l-Kunsill tal-Ewropa. Il-Kunsill tal-Ewropa aħna tħallna fih ma li silna indipendenti fil-1960. Ħafna qabel ma tħallna. Ma tħallna fl-Ewropa. U mbagħad fil-2004 tħallna fl-Unjoni Ewropea. Dawn huma żewġ organi kompletament differenti. Ingliża aħna drabi għaliex jitilfu kawża fil-Qorti Ewropea tal-Kunsill tal-Ewropa jgħidu tara kemm tajjeb l-oriġina mill-Unjoni Ewropea li m'għandux jaqsam xejn. Huma għadhom membri tal-Kunsill tal-Ewropa, anzi l-Konvenzjoni Ewropea u l-Qorti Ewropea fasluha avukati Ingliżi jurin it-tafta. Nisma xi ħadd l-Ingliżi jgħid x'hemm bżonn noħorġu mill-Kunsill tal-Ewropa. Il-Kunsill tal-Ewropa mwaqfa mill-Ingliżi, anzi l-Ingliżi ippreferew li waqfuha ħalli ma jkollhomx għalfejn jidħlu fl-Unjoni Ewropea dak iż-żmien u battaħlu u issa ħarġu. Mela din hija importanti li l-Unjoni Ewropea u l-Kunsill tal-Ewropa huma żewġ affarijiet kompletament differenti. Ta' dwar inti semmejt l-LGBTQI, ikun hemm każijiet fejn f'każ ta' emerġenza il-gvern japprofitta ruħu minn dik l-emerġenza biex jirristrinġi drittijiet tal-bniedem. Saħan nibdew hawnhekk. L-ebda dritt mhu assolut. Però r-restrizzjonijiet irdu jkunu rajonevoli, irdu jkunu infassla ġo liġi, mux jidġi l-ministru, ma jkun hemm liġi. Il-restrizzjoni li tkun raġonevolment meħtieġa f'xi interess pubbliku bħal l-ordine pubbliku jew kellha il-ħarsien ta' dritt ieħor, u fl-aħħar nett u qiegħda fil-Kostituzzjoni tagħna, meta il-Gvern u l-Parlament jirrestrinġi dritt tal-bniedem, dak li jagħmel qiegħed ikun ġustifikat f'soċjetà demokratika, ma f'soċjetà mhux demokratika, ma f'soċjetà demokratika. Mela allura r-restrizzjonijiet qed tagħmel ir-Russja fuq kull min jitkellem kontra l-gwerra fl-Ukrajna jiġi arrestat, dik tista' tkun fl-interess tal-ordni pubbliku mhumiex ġustifikata f'soċjetà demokratika għalhekk semmejt ir-Russja. U jidher li anke l-Ungerija huwa pajjiż li huwa kemm xejn inkwetanti bħala membru tal-Unjoni Ewropea wkoll għax ħafna drabi qed iwaqqaf anke ċertu liġijiet, Dr. Borch. Hekk għandu dritt jagħmilha, inti tinsiex li mhux il-liġijiet kollha. Ekku, pero fejn jitlu drittijiet tal-bniedem. Kwalifikata. U din hija problema li nixtieq insemmi. Il-Kummissjoni tagħmel żball li ċerti affarijiet li huma fil-poter tal-Istati membri qed tipprova taħti skuża jew oħra taddihom b'maġġoranza mhux b'unanimità ma b'maġġoranza kwalifikata, jiġifieri ma jkollokx il-ġimgħu. Issa aħna tinsiex għandna it-taxxi, il-foreign policy u security policy, illi biex tad-diriġi dwarhom irid jaqbel kulħadd. U anke biex tbiddel it-trattat, na biex tbiddel il-Kostituzzjoni biex niftehmu tal-Ewropa, kulħadd irid jaqbel. Sa hekk hemm xi ħadd ma jaqbel, x'għandu dritt ma jaqbel. Jiena meta kont ministru użajtu darba illi kienu sassir liġi illi kienu sa diskrimina kontra l-pajjiżi li għandhom reġistrazzjoni qawwi uri li huma Ċipru, Malta u l-Greċja, u għattu l-mek sa' taddijek, jiena ta' nifvota kon. Naturalment, jiena ma' meltix wahdi, ma' meltix ma' l-Grigi. Mux prijotti, muxek. Eserġit ta' vito, i-profa ta' eserġit ta' wahdi, għafin kella u wieħed kontra 26. Ma' eserġitajt, naħseb jgħan l-unika darba li ġi eserġitat il-vito. Għaliex ma kienux qed jindunaw x'effett se jagħmel. Aħna bħalissa fid-dibattit pubbliku hemm il-kwizzjoni tat-taxxa tal-emissjonijiet,
Jekk affett wara Jekk Freeport ettaffet waqf wana minn baqq. ħażin ħafna. Jiġifieri peress li Malta, Ċipru u l-Greċja flimkien għandhom reġistrati vapuri tunellati ta' vapuri tunellaċ li għamil bil-Unjoni Ewropea l-ikbar reġjun fid-dinja li għandha vapuri reġistrati magħha. Aħna nifmu li kull pass jistgħu jagħmel ħsara lil din l-industrija, lil da' settur, imma min qiegħed f'pajjiż laqas għandu baħar jew kellha m'għandux dan din l-ispeċjalizzazzjoni ma jħossix. Ecco. U għalhekk jeżistu ċertu rules ġifieri. Issa l-istess, pereżempju, fuq l-abort li sansemmiħ, għax Nisema isemmiħ wkoll, rapport. ecco, isemmiħ il-rapport iva. Fuq l-abort hija ċarissim li bit-trattat il-Kostituzzjoni tal-Ewropa ħadd ma jista' l-Unjoni Ewropea jisforza pajjiż ieħor jdaħħal l-abort. Il-Parlament Ewropew jista' jgħaddi riżoluzzjoni, ma dik ir-riżoluzzjoni mhijiex vinkol ma torbodx. Ma ma tistax tgħaddi li liġi li bija tgħid inti tiddaħħal l-abort. Ure, il-Parlament Ewropew direttiva li hija tajba xi hija kontra il-vjolenza kontra n-nisa, qed jipprova għamel emenda biex meta jirriżulta gravidanza tqala għal riżultat ta' rjali sessuali, in-nisa għandhom ikollhom id-dritt illi jagħmlu l-abort. So jiena ktibt dwarha, jidher li issa tikollhom ripensament dwar il-kwestjoni ma għatik naraw. Dawn meta jsiru dawn l-affarijiet, dawn jagħmlu ħafna ħsara lill-Unjoni Ewropea. Għaliex għax l-Unjoni Ewropea mhijiex l-United States of America. Ara l-Amerika. L-Amerika hija pajjiż wieħed u 50 stat. Ma huwa pajjiż wieħed. Fl-Ewropa maħniex Ewropa waħda, għandna 27 stat membru li huma sovrani li nagħmlu aħna f'ċerti affarijiet nikkooperaw, dak il-kooperazzjoni żdiedet maż-żmien biex kemm jista' jkun nhar ġarda l-banna suq wieħed komuni ta' 500 miljon il-boħ. Ikolna liġijiet, speċjalment dak li huwa kummerċ, kompetizzjoni, state aid. Huma l-istess għax inkella ikun hemm unfair competition. U anke fejn jidħlu affarijiet aktar kriminali bħal huma ħasil ta' flus, korruzzjoni. Imma anzi l-ħasil tal-flus, però però ħasil tal-flus hija waħda mill-eċċezzjonijiet fejn m'hemmx bżonn l-unanimità. L-istess is-cyber crime. Issa fil-rapport jissemma il-harassment permess tal-computer. Ekku, ekku. Li fejna fina, nej minnisi kollom relazzjoni, kollom ritratti. Om intimi, u matwara li ġildu ċaħat minnom ikollom il-computer. Dak tista' l-Ewropa tagħmel liġijiet kontra dak it-tip ta' reati. Preżempju fuq l-istupru, m'hemmx dak il-cross-border element. Issa, ma li tibda tgħid xi ħaġa hekk jgħid bejn favur l-istupru le. Jiena favur lill-proċedura li hemm fit-trattati tiġi osservata. Għax illum tkun l-istupru għadha tista' tkun l-eutanasja, għadha tkun it-taxxa. Jiġri aħna pajjiżi sovrani. U allura huwa biss f'ċertu qasam li l-Ewropa tista' tilleġisla fuq qosma oħra ma tistax. Inkluż l-abort, hija ċarissim. U mhux jien biss meta kont kummissarju ma' diversi qabli. Meta saqsew l-abort li qiegħda f'idejn l-istati membri. Mela ma tistax issir liġi mill-Kummissjoni Ewropea, mill-Parlament Ewropew jew mill-Kunsill tal-Ministri li iġġelna indaħlu l-abort f'kwalunkwe ċirkostanza, sa nafu l-abort Malta huwa projbit ħlief meta jkun hemm theddida serja għall-ħajja tal-mara. Erġa' meta Malta fit-2004 iffirmat it-trattat li bija aħna dħalna l-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju tal-2004. Kien tniżżel il-gvern ta' dak iż-żmien kien niżżel protokoll, protokoll li kien isu żieda mat-trattat. Li fejn jidħol l-abort jkun xi tkun il-pożizzjoni legali fl-Ewropa dak iż-żmien il-Maltin u l-gvern Malti biss jiddeċidi jekk jidaħħalx l-abort f'Malta jew le. Ġifieri anke li kien jinbidlu r-regoli b'mod li l-Ewropa tkun tista' tilleġisla dwar l-abort, Malta daħli l-protokoll li tgħid anke kif jsir hekk fuq dan suġġett jien niddeċidi u l-Ewropa kienet aċċettat din l-emenda għat-trattat ta' adeżjoni. Fatt niftakar il-Polonja
kienu għam dibattitu għal kif il-Polonja m'għamlitx l-istess bħal ma' għamlu l-Maltin. Jiġru li jew hawn ukra. Ekku, ekku, ekku. Mela allura meta il-Kummissjoni jew il-Parlament Ewropew jibdew jindaħlu f'affarijiet li mhux suppost jindaħlu, jagħmlu ħafna ħsara lill-Unjoni Ewropea. Għaliex? Għax l-Euroċettiċi dawk jiġifieri li ma jagħmlux fl-Ewropa li nkritikaw l-Ewropa li kważi kważi l-Ewropea xi ħaġa ħażin. Inkunu qegħdin nagħtuhom raġuni għaliex ikomplu din il-ħsara li jagħmlu. Għax qed jgħidu għattara kif il-Kummissjoni tipprova tindaħal lill-istati membri sovrani, u allura dik ktieb tiegħi biex ngħid li dan hu ħażin, ħażin fih nifsu, għax l-abort hu ħażin fih nifsu, ħażin għaliex l-abort jiddeċidih il-pajjiż membri u mhux il-Kummissjoni Ewropea, u ħażin ukoll għax anke jekk inti favur l-abort, jekk se tippermetti dal-ksur tal-provvedimenti tal-Unjoni Ewropea tat-trattat tagħha, għada jagħmlu l-istess lilek fuq xi ħaġa oħra li inti kontratat. Dan ir-rapport isemmi wkoll erja soħra li huma ta' inkwiet fejn jitru speċjalment it-tfal, l-edukazzjoni tagħhom, is-sens ta' faqar li żdied minħabba prezzijiet li jolew u qed ibagħtu ħafna tfal f'dan ir-rigward, isemmu wkoll anke r-riskju ta' ċertu biases li teknoloġija tista' tkun ipprogrammata li tiffavorixxi nagħtu mod raġel minn mara jew bil-kontra. Ġifieri dawn kollha huma mniżlin f'dan ir-rapport kif qed tajjeb inti dan ma jorbotx, però il-fatt li nxtelet din il-bozza fuq dawn id-drittijiet li kif qed tajjeb inti ma sawx naħdhom for granted u laqas huma ben fatt, però hemm ċertu drittijiet fundamentali li tajjeb nibqgħu niġġieldu għalihom. Bħalma semmejt inti il-medja, il-Media Freedom Act u anke il-drittijiet li kontra il-korruzzjoni li eventwalment iva u nikkonkludu hawnhekk illa li l-ewwel ħaġa for ġurnalisti hemm ukoll il-proposti li ġew protetti s-sorsi tagħhom. Ekku. Illi ma jiġux investigati għal xejn b'xejn skuża. Jinn nafx għandam emergenza, nodu nintappjaw il-telefon. Ekku, ma tintużax teknoloġija ta' spionaġġ. Ma jissemma wkoll il-famuża spyware. Ekku, l-spyware. Issa jien anke jiena kien qed infittex biex narażat x'inhu tfisser din ma'. Jiġri hawn sistemi llum ta' żviluppajna il-qasam tal-internet eċetera. Illi il-kumpaniji ħafna drabi kummerċjali jkunu jistgħu jaraw inti x'joġbok l-iktar minn kiena infittex websajts tal-ilbis, mela dan jħobb jilbes. Mela kull darba li jkun hemm advert fuq l-ilbis nibatulu pop-up x'għidu l-mawż. Jiġifieri sa din tista' tintuża bħal sikkina tal-ċina, tista' tintuża għal skop tajjeb, tista' tintuża għal skop ħażin. L-internet jintuża għal skop tajjeb ma jista' jintuża għal skop ħażin, lon nissindakaw lin-nies x'jaraw ma jarawx. Sa din mhux biss ġurnalisti kontra ġurnalisti ħażin, ma fuq kwalunkwe persuna ħlief. Jekk ikun hemm suspett raġonevoli jiena nikkommenta reat ma nettina fejna fina qed nikkom foffa ma' ħadd ieħor biex nagħmel att terroristiku jew nagħmel hold-up, hemmhekk il-Pulizija u l-Istat għandu dritt li jara jiena x'aċċess se nagħmel u x'ċett se nagħmel bejn persuna oħra, imma f'affarijiet normali dawn huma affarijiet privati li għandhom jiġu protetti. Ta' kemm ma jkunx hemm xi ħtieġa l-Qorti Ewropea tuża l-kelma pressing social need. Pressing imma mhux social need. Jiġu xi ħaġa li għandi hemm ħtieġa biex ma jsirux reati tiegħi, allura nimbaħlulek fil-privatezza tiegħek. Jiena ringrazzjak Professur Tonio Borċ, grazzi tal-ħin tiegħek, naf li baqa' ġifieri hawnhekk qas missejna it-tip. Missejna l-affarijiet importanti. Imma l-affarijiet importanti u tajjeb li nitkellmu fuqhom illa għaliex ħafna drabi nieħdu kollox for granted u taf kif u iva u billi tidħol dik u billi tidħol l-oħra u għajma u qatt lek kelma u m'offendejtekx u mbagħad jispiċċa f'ħafna wkoll jidħol il-hate speech kif semmejna wkoll daw drittijiet jibdew jitnaqru bil-mod il-mod mingħajr laqgħa. Biss tinduna. Jiġri, jamanda, skużani, għal-hate speech importanti. Għall-ħares nużaw l-skuża tal-hate speech biex ħadd ma jista' jitkellem. Mek jiena niġi fuq il-television u ngħid għax illum mhux vera ħarqaw poġġewhom fl-Ifran f'Auschwitz ta. Isu l-Ifran kienu hemmhekk biex jagħmlu il-kejk. Jiġri dak ikun qed nipprovoka vjolenza.
jew ngħid li l-inkapaċitati għandna noqblu. Ekku, ma tistax Li iġib, ma hawn tistax min anke tieħu. f'Malta, hawn min anke f'Malta jgħidu dawn affarijiet. Ma tistax iġib Imma dawn huma reati l-iskuża. kriminali, Ekku, ekku. reati kriminali għax qed ixxewweġ il-mibeda kontra razza jew oħra. Ekku. Nirringrazzjak, Professor Borċ, nirringrazzjak ħafna hemmhekk kellna lill-eks Kummissarju Ewropew magħna Tonio Borċ. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek aħna nkomplu bil-programm tagħna u sa nkomplu nitkellmu propju fuq il-hate speech u anka dan il-single rule book li għandu li kien hemm ftehim fuq fil-Parlament Ewropew. Mihaj fuq il-linja għand il-membru parlamentari Ewropew Cyrus Engerer, grazzi Cyrus tal-li erġajt jgħat miħaj f'dinja Ewropa, nirringrazzjak tal-ħin tijak. Għamandon sanu koll l-semmija tal-program. Nixtieq nitkellem miegħek, naf li inti kemm il-darba ċennajt għal dawn l-affarijiet, naf li inti kont wieħed milli anke meta kont taħdem f'Ministeri f'Malta, kont wieħed minn dak li xprunajt ċertu drittijiet li llum qed ingawdu, speċjalment f'pajjiżna. Però hemm dan il-fattur li kull ma jmur qiegħed jikber u jiena jinkwetani ħafna il-famuż hate speech, id-diskors ta' mibeda. Li kull ma jmur donnu ħadd ma jista' jsib tarfu Cyrus inħoss li dak li jkun ipoġġi bil-qiegħda wara l-keyboard u jaħseb li għandu l-libertà tal-espressjoni li fl-opinjoni tiegħi mhijiex li jgħid li jrid. Il-libertà tal-espressjoni hija importanti, u importanti li kull persuna jkollha dritt li timbutta l quddiem l-opinjonijiet tagħha, li timbutta l quddiem il-politika li temmen fiha, li bażikament tgħid li trid. Imma għandek ċertu limitazzjonijiet. Inti ma tistax tinsulta tajjar lil dak illi jkun hemmhekk m'għandekx il-libertà li bażikament tpoġġi nies, speċjalment komunitajiet li huma minoranzi fil-pajjiż illi b'mod awtomatiku tkun qed tinferixxi li komunità sħiħa ta' nies sempliċement għaliex huma minoranza fil-pajjiż jew fl-Ewropa jew fid-dinja għandhom ikunu diskriminati u għandek il-free hand li assolutament tista' taqbad u tajjarhom u titratthom ta' ċittadini ta' tieni klassi jew għar minn hekk. Nafu u jien stess n-esperjenza ġeri jiena jekk inkun qiegħed naħdem fuq xi ħaġa, meta jkollok persuna li ma jaqbilx miegħek fuq dik il-kwistjoni partikolari, flokitini l-opinjoni tiegħu dwar jiena fit-topik li nkun qed niddiskuti dak il-mument, għaliex jiena persuna gej jispiċċa jajjarni bikliem li huwa offensiv ħafna. Sempliċement għaliex jiena gej għandu x'jaqsam xejn, pereżempju ma' liġi ambjentali li nkun qed naħdem fuqha, jew ma' liġi ta' saltna ta' dritt li nkun qed naħdem fuqha. U ħafna bidrabi nies li qegħdin f'minorità nsemmi persuni LGBTIQ, nsemmi refuġjati, nies li għandhom karnaġġon forsi differenti mill-maġġoranza f'dak il-pajjiż, jew inkella in-nisa li għal kemm mhumiex minoranza fil-pajjiż u fid-dinja minn dejjem kellek tmexxija magħmula minn ħafna irġiel u allura n-nisa dejjem kellhom jalqu ħalqhom. Ħantik eżempju u dan jidher ċar. U ħantik eżempju biż-żewġ kollegi nisa li għandi, Josiane Kutajjer u Roberta Metzola, illi ma naqbilx fuq kollox ma' Roberta, kważi laqas ma' Josiane, ovvjament kull żewġ minn nisa għandhom dejjem xi opinjoni differenti minn oħrajn. Però jiena qatt ma nista' naċċetta li għaliex tkun persuna mara li tkun qiegħda fil-kariga u tkun qiegħda titkellem dwar kwalunkwe topic, f'daqqa waħda tibda tiġi offiża wan għal xi xini liebsa, ma ngħidux hekk għall-irġiel. Kemmi kera, kemmi ħoxna, kemmi u mhux aħjar isib xi iswed, ġifieri dawn l-affarijiet li jiena nara. Affarijiet li mbagħad jingħaddu lili wkoll meta ma jkunx qed jaqblu miegħi nies. U dan huwa xi ħaġa inaċċettabbli. Aħna bħala Parlament Ewropew għalina huwa inaċċettabbli li jkollok hate crime u hate speech qegħdin nitolbu u diġà għandna nenfasizzaw naqblu totalment mal-Kummissjoni Ewropea li l-Kunsill tal-Ministri sabiex iġeddet u jsaħħaħ il-liġi tal-hate crime u hate speech fl-Ewropa li sal-lum għandek numru ta' pajjiżi li mhux qegħdin jaqblu li jkollok hate crime u hate speech fuq pereżempju persuni LGBTIQ fuq ċertu minoranzi fil-pajjiż li jitniżlu fil-lista ta' hate crimes Ewropej. Aħna bħala Parlament Ewropew b'saħħitna ħafna fuq di. Sfortunatament il-Kunsill tal-Ministri dejjem nafu minn huma l-istess nies għandek l-Ungerija, l-Slovakkja, illi qegħdin jgħidu le m'għandniex indaħlu liġi Ewropea ta' hate crime fejn jidħol persuni LGBTIQ. Dikha m'għandniex indaħluha, in-nies jistgħu jgħidu kemm iridu lill-persuni LGBTIQ, jew kellha jistgħu jgħidu kemm iridu lin-nisa għaliex dawn huma tlieta, in-nisa persuni LGBTIQ
u nis illi huma refugjati jew immigranti li jkunu qegħdin isibu refuġi jew nataw refuġu fl-Unjoni Ewropea. Għalina kull bniedem huwa ndaqs. Għalina m'għandekx ugwaljanza fl-Ewropa sakemm mhux kulħadd huwa ugwali. M'għandekx ugwaljanza f'Malta sakemm mhux kulħadd huwa ugwali. U dak huwa li nimbuttaw u li ninsqu fuq u li ħankomplu niddiskutu. Fl-għar mill-aħħar drittijiet fundamentali tal-bniedem edin emek għal kull ħadd. Ekku, ekku, ġej minn fejn ġej, temmen xemmen topil minn topil. Nifhem u naqbel miegħek perfettament, però wis nibża li l-gvernijiet u mhux qed ngħid dak u ieħor, donna meta tasal fil-pajjiż tiġi diluted, ma nistax insib il-kelma bil-Malti. Ġifieri dajfa, ekku, ekku, ekku. Ġifieri nafu li anke hawnhekk f'Malta tieħdu passi kontra ċertu hate speech u kienu raġonevoli tieħdu l-passi, però dan narawhom kuljum, narawhom fl-iskejjel, narawhom. Ġifieri di l-kultura qed tikber sajris hija aktar minn iktar minn bniedem li qed jagħmel żball ta' darba darbtejn tlieta, din hija kultura issa. Iva, għandek, Amanda, għandek bħalissa għaddeja xi ħaġa inkwetanti ħafna. Għandek il-partiti nazzjonalisti faxxisti fid-diversi pajjiżi tal-Unjoni Ewropea illi qegħdin jinbuttaw din l-aġenda u llum għadu kemm kellna laqgħa fil-verità dal-għodu tal-Kumitat Libe proprju dwar din il-ħaġa mal-Preżidenza Belġjana. Għaliex għandna realtà ta' dawn il-partiti nazzjonalisti faxxisti illi qegħdin jinbuttaw in-narrattiva illi isma' li tajt pereżempju illi persuna trans tibqa' inti tajt le marx insejħilha mara jew le marx insejħlu raġel, dan qed nagħmlu għal ġid tagħhom stess. Din kienet MP illi tkellmet fil-plenarja tal-Parlament Ewropew il-ġimgħa l-oħra proprju fuq dan is-suġġett u qalet jiena qed nagħmilha għax inħobbhom il dan nies u irid niftħilhom moħħhom għaliex huma din fi żball. Tipo dawn huma l-argumenti. U dawn l-argumenti qegħdin jiġu imbuttati anke sa li ġejjin l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew minn pajjiżi terzi li għandhom interess illi l-Ewropa tikrolla fosthom minn Vladimir Putin, pereżempju l-President tar-Russja, illi nafu li għandhom programm sħiħ balla flus iddedikati sabiex ikun hemm nies illi fuq social media fl-Unjoni Ewropea jimbuttaw ċertu ħsibijiet illi jsaħħu il-nazzjonalisti faxxisti sabiex literalment iġibu l-Unjoni Ewropea fuq argub tiegħu. U din hija xi ħaġa li ħanux naċċettaw. Huwa inaċċettabbli u ridu niġġieldu d-diżinformazzjoni u l-miżinformazzjoni online illi jkollok nies illi anonimament mingħajr ma juru minn huma qegħdin jimbuttaw din in-narrattiva fuq il-mezzi soċjali u interessanti ħafna jippruvaw iġeldu komunità oħra. Jippruvaw iġeldu il-komunità pereżempju LGBTIQ mal-komunità Musulmana pereżempju fl-Unjoni Ewropea li jgħidu sma jiġu jgħidu janka lili ma kif taċċettaw li jkunu Musulmani jgħixu fl-Ewropa jekk dawn huma kontra drittijiet tal-LGBTIQ. Dika niddiskutawha nuru li jisma' kulħadd għandu bżonn li jkollu drittijiet fundamentali tiegħu għax kulħadd bniedem. Imma skużi, inti stess ma taqbilx mal-drittijiet ta' persuni LGBTIQ. Kif inti qed tiġi hawnhekk u tgħidli kontra l-Musulmani għaliex dawk mhux kollha għandek sezzjoni minnhom li jkunu konservativi ħafna bħalma għandek fil-Knisja Kattolika, bħalma għandek f'kull reliġjoni ieħor. Dawk li jkunu ultra konservativi jkunu kontra, imma inti wkoll hekk, inti fil-Parlament Ewropew tivvota, timbotta sabiex ma jkunx ġrittijiet tan-nisa u ta' persuni LGBTIQ, mela inti parti mill-problema u rridu nindirizzaw jekk xejn lilek u l-filosofija li inti qed iġġib fil-politika fl-Ewropa u mhux lil dawn in-nies li għandhom dritt li jkollhom l-opinjoni tagħhom ma fl-aħħar mill-aħħar mhumiex jimponu dak li tipprova timponi inti bil-liġijiet u l-voti tiegħek fil-Parlament. Però lill-gvern, lill-gvernijiet, kif l-Unjoni Ewropea kif tista' issabbad naqra saqajja f'dan il-punt? Ġifieri hemm lok fejn insabtu ftit saqajna il għaliex dan qed ibatu ħafna nies, qed ibatu ħafna ċittadini Ewropej. Għandak bħala Parlament Ewropew nsabtu ħafna saqajna. Ġifieri imma ħan saqsik u ovvjament inti ħafna fis-suġġett tal-Unjoni Ewropea wkoll bħali u bħal ħafna semija li tisseguna llum min hi l-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar mill-aħħar l-Unjoni Ewropea hija l-pajjiżi illi qegħdin ipoġġu madwar il-mejda fil-Kamra tal-Kunsill u s-705 MPs illi qegħdin ipoġġu fil-Parlament Ewropew. Issa aħna fil-Parlament Ewropew, il-pożizzjoni tagħna hija ċara, il-maġġoranza hija ċara, il-rapport ir-riżoluzzjoni tagħna huma ċari u nistennew illi fil-Kunsill jinbidu l-affarijiet għalfejn għandna dil-problema llum. Għaliex sallum il-ġurnata fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea meta jiġu biex jiddiskutu dawn it-temi għandek unanimità.
Minħabba l-unanimità, jekk ikollok pajjiż wieħed, l-Ungerija, irid iżhom lill-Unjoni Ewropea kollha hijacked ma nagħmel ma jistgħux jimxu l-quddiem. Jien għalhekk nemmen li wasal iż-żmien li nbidlu nirriformaw it-trattati tagħna mhux biex intelfu l-saħħa tal-istat membru, għaliex saħħa tal-istat membru hija importanti u tibqa' dejjem importanti, imma fuq numru ta' temi ma nistgħux nimxu l-quddiem għaliex pajjiż wieħed l-Ungerija mhux qed jagħmel għaliex għandu x'interess fil-verità illi qed jgħin lil xi ħadd. Le, sempliċement għaliex jemmen illi l-Unjoni Ewropea kollha hija kontrih u allura jrid iżomm kollox milli jimxi l quddiem. U dak mhux trattament denju ta' pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea meta kull pajjiż daħal fl-Unjoni Ewropea ftakar aħna fl-2004 waħdhom l-ikbar affarijiet li konna nitkellem fuqhom jiena u ħafna minn sħabi li konna fil-Movement Iva Malta fl-Ewropa kien il-fatt li jisma' id-dritti Article 2 ta' trattati li jitkellem fuq drittijiet fundamentali tal-bniedem ħajkun qed jagħti libertà lil Maltin u l-Awċin kollha sabiex ikunu jistgħu jkunu min huma f'Malta u għaliex Malta taħrem l-aħħar hija l-Unjoni Ewropea u fil-komplement tal-Unjoni Ewropea kollha. Jiena għalija l-Ewropa fisret libertà, libertà li nsaw niċċaqalqu il-movement ħieles tal-persuna, tal-prodotti, tas-servizzi u tal-kapital, imma anke l-libertà tagħna individwali bħala persuni li fl-aħħar drittijiet fundamentali tagħna li jiena nemmen kont jiġu miċħuda lilna f'pajjiżna wkoll għal żmien twil, bil-fors jridu jibdew jingħatawna għaliex qegħdin naqblu ma' Article 2 ta' trattati tal-Unjoni Ewropea. Issa hawnhekk Cyrus biex ukoll inkomplu ftit fuq dan is-suġġett, il-maġġoranza tal-Unjoni Ewropea taqbel li l-hate speech huwa xi ħaġa perikoluża huwa xi ħaġa li ta' min jibbojkotja. Però fil-verità għalkemm qegħdin insistu li din tiġi taħt hate crime taħt il-liġi Ewropea. Imbagħad min-naħa ta' edukazzjoni. X'qed nippromovu li nagħmlu? Illa li xiena binti ta' 3 snin għalkemm di x'aktar istess sa tisperjenza bullying jew alla ħares qatt tagħmlu hi. Dawn iridu nibdew nagħlmuhom minn età żgħira ħafna, ġifieri hemmhekk il-Parlament Ewropew u anke l-kumitat li tkun fih inti l-libe li jiddiskuti dawn it-temi. Biex qed joħroġ, qed jipproponi? Ara, naħseb aħna bħala pajjiż fejn jidħol din it-tema b'saħħitna ħafna. U infatti il-liġijiet li daħħalna anke matul dawn l-aħħar 10 snin juru wkoll bidla kbira fil-ħsieb legali ta' pajjiżna, imma nemmen ukoll bidla kbira fil-mentalità tal-pajjiż għaliex nara li l-huma karajna s-servej li ħareġ reċentament illi juri l-attitudni tal-Maltin vis-à-vis persuni trans, vis-à-vis persuni li għandhom reliġjonijiet differenti, vis-à-vis l-Arab, il-Musulmani, il-Refuġjati. Ġifieri għandna bidla kbira fil-mentalità li hija ħafna aktar miftuħa minn kif kienet qabel. Nemmen però li anke bħala pajjiż għad għandna defiċjenza kbira. Illi żewġ liġijiet, waħda liġi tiffriżata minn naħa l-gvern li hija inaċċettabbli l-Equality Bill illi kien ġi beda jiġi diskuss xi 6 snin ilu u tpoġġa fuq l-iskaffa u sfortunatament għadu fuq l-iskaffa sal-lum minħabba l-iskejjel tal-Knisja illi nifhem il-pożizzjoni tagħhom ma fl-aħħar mill-aħħar bħala pajjiż ma nistgħu naċċettaw qatt hate speech, hate crime u diżugwaljanza jew diskriminazzjoni vis-à-vis ċertu komunitajiet f'pajjiżna u apparti minn hekk ukoll għandek il-comprehensive sexuality education. Naf illi reċentament il-Ministru tas-Saħħa meta kien għadu Chris Fern flimkien ma' l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima kien għadin jimxu l-qudiem sabiex ikollna comprehensive sexuality education fl-iskejjel tagħna, xi ħaġa li hija ovvja, xi ħaġa li hija norma f'pajjiżi moderni, f'pajjiżi li jemnu fl-ugwaljanza, f'pajjiżna m'għandniex dan. U allura inħeġġa ċewnet lill-Gvern Malti sabiex jimbutta sabiex fl-aħħar ikollna comprehensive sexuality education imma wkoll illi ikollna equality act f'pajjiżna li jkun b'saħħtu. Però mbagħad fuq livell Ewropew irdu naraw li dan ikun għall-Unjoni Ewropea kollha. Fl-aħħar mill-aħħar meta din kelmu fuq hate speech, Amanda din kelmu fuq kelma illi persuna tajt lil-oħra għaliex ġejja minn komunità. Jiena l-ġimgħa l-oħra tkellimt fil-Parlament Ewropew u żgħid dan il-kliem vulgari illi jingħat lilna jew lil minoritajiet oħra fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Imma dik il-hate speech tibda minn kelma imma twassal għal mibeda kbira kontra komunità. U mbagħad naslu biex naraw attakki b'skiken, attakki. U jekk jgħidha wieħed dik il-kelma ħajġor 10 miegħu illa li x'imba tħossuhom tajjeb u matchows li jgħidu, ġifieri eħel. U mbagħad twassal tibqa' tikber.
skiken bil-pon jew kellha anka ġieli bil-guns illi naraw fuq pereżempju għax semmejthom ħafna ħan semmi l-LGBTIQ people again f'quddiem gay bars ġo gay clubs illi jeżistu madwar l-Ewropa madwar id-dinja u sfortamentum bad naraw massakri bħalma rajna riċentament jiena f'żewġ Slovakki pereżempju li jinqatlu quddiem gay bars sempliċement għaliex kienu żewġ persuni illi għandhom orientazzjoni sessuali differenti, identità tal-ġenru differenti, kienu għadin niżommu jċurxin u dawn spiċċaw ġew sparaw l-omu għatluhom fl-Slovakkja. Rajna fil-Greċja reċentament, ġri dawn huma affarijiet li jiġu jibdew dejjem b'kelma waħda, dik il-kelma dejjem tibqa' tikber u ġġor ċertu inti semmejt machoism, ċertu element ta' ir-rabja li forsi għandhom in-nies jispiċċaw iwadbuha din it-tema u jinfexxu f'persuni li huma aktar vulnerabbli minnhom fis-soċjetà. Vulnerabbli. Jien ma nqishomx vulnerabbli, daw il-klim u daw il-gruppi ta' nies jagħmluhom vulnerabbli. Vulnerabbli għaliex, ħanajlek, jiena dejjem nitkellem fuq il-privileġġ. Jiena privileġġat, ħan nagħtik eżempju, f'Malta jiena privileġġat, sempliċement għaliex jiena raġel u għaliex jiena abjad. Allura abjad insomma bħal Maltin. M'għandix totalment bojot imma bojot kumparati moħrajn. Għaliex jiena raġel u abjad, jiena privileġġat ħafna fis-soċjetà Maltija, jekk imur biex ninqeda minn x'imkien, probabbli mhux se niġi diskriminat, imma mbagħad niġi diskriminat fuq affarijiet oħrajn. M'għandix il-privileġġ li għandu raġel straight jew mara straight, pereżempju, meta eterosessuali, ġifieri meta tmur biex ikollha ċertu affarijiet. Aħna jien mbagħad minn hemmhekk m'hiex privileġġjat, imma mbagħad kumparat ma' persuna refuġjat f'pajjiżna, il-privileġġi li għandi jien huma enormi kumparat ma' dak ma' drittijiet illi laqas biss jiġu meqjusa ta' persuna illi sempliċement tiġi meqjusa differenti għaliex għandha kulur tal-ġilda differenti jew inkella ġejja minn pajjiż ieħor. Dawn huma realtajiet. Verità, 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 u naħseb aħna kollha kemm aħna mingħajr ma nistema qed nippritika żejjed qed ngħid għalija nnifsi rridu naħsbuha darbtejn u tlieta għal kull kelma li ngħidu, għaliex jien inħossni bniedma li naċċetta lil kulħadd u nemmen li hemm it-tajjeb f'kulħadd, però kultant tgħid kelma żgħira anke b'ċajta u tkun qed iġġorr miegħek valanga ta' aktar mibeda għax imbagħad iċ-ċajta tikber u tiġi serja ħafna. Però hemm affarijiet oħrajn li jsiru b'intenzjoni ma tkun ċajta xejn u kif qed tajjeb inti nispiċċa. Issa tibda minn ċajta ma mbagħad ħadd ieħor ma jgħodix bħala ċajta u jgħodha fuq livell ħafna. Ekku, ekku. X'tagħti nkellmek ukoll Cyrus kif qegħdin nagħmlu din l-intervista llum dwar ukoll dak li diskutejtu l-ġimgħa l-oħra fejn jidħol dwar il-ftehim li kollna ħanamel translation litterali hawnhekk ktieb ta' regoli wieħed li konċerna fejn jidħlu frodi, fejn jidħlu ħasil ta' frud, ta' flus u anka il-finanzjar ta' terrorizmu. X'inhi eżattament minn fejn ġejja din id-diskussjoni għaliex wasalna sa hawnhekk? Iva, il-ġlieda tagħna kontra il-ħasil tal-flus mhijiex ġlieda ta' pajjiż wieħed, hija ġlieda internazzjonali għaliex inti għandek kriminalità organizzata internazzjonalment illi ma tagħtix każ li jeżistu frontieri bej pajjiż ieħor jew bej kontinent ieħor u allura qed jirnexxiela tgħaddi minn loopholes għaliex ikollok pajjiż anke fl-Unjoni Ewropea stess, pajjiż li għandu ċertu regoli u pajjiż ieħor li jkollu regoli simili imma jkollok differenza żgħira allura jirnexxielhom jgħaddu minn hemmhekk. Aħna l-kommitment tagħna bħala Parlament Ewropew huwa dejjem li nġildu dil-kriminalità organizzata, nemmnu fis-saltna tad-dritt, nemmnu illi fejn jidħol taxxi kulħadd għandu jħallas it-taxxi tiegħu u meta għandek flus li ġejjin mill-kriminalità, flus li ġejjin minn beħ normalment beħ ta' drogi, flus li ġejjin mill-traffikar tal-bnedmin, nies il-flus li ġejjin minn azzjonijiet illeċiti, dawk huma dewon net inaċċettabbli, secondly għandha titħallas it-taxxa fuqhom, thirdly jekk inti għamilt numru ta' kriminalitajiet ma trid titħallas għal dik il-kriminalità illi għamiltu. Allura bħala Parlament Ewropew qegħdin ngħidu li għandna ninaqdu flimkien bħala 27 stat membru tal-Unjoni Ewropea sabiex aħna l-inqas is-27 li aħna ikonna l-istess regoli eżatt ħalli ħadd ma jirnexxielu jgħaddi minn xi loophole għaliex ikun hemm differenzi żgħar bejn pajjiż u ieħor. U minnu kriminal ikun jafhom ħafna dawn il-loopholes.
Eżatti, ġifieri l-iktar nies illi jistgħu jtuna l-ideat ta' kif għandna nagħlqu dawn il-loopholes fir-realtà huma dawk illi tant kemm studjawhom illi qed jirnexxielhom jgħaddu minnhom allura jridu niġġilduhom. U speċjalment niġġilduhom fuq livell kontra l-kriminalità organizzata imma anke min-numru ta' politiċi illi naraw madwar id-dinja insemmi politiċi Russi mill-Belarus. U oħrajn minn madwar id-dinja inkluż fl-Unjoni Ewropea illi għaliex qegħdin f'pożizzjoni ta' poter jafu x'inhu huma l-affarijiet jingħaqdu mal-kriminalità organizzata u anke huma jkunu parti minn dan il-traffikar bażikament għaliex jekk inti taħrem l-aħħar tieħu xi commission minn x'imkien, inti parti minn dak it-traffikar tal-bnedmin, parti minn dak it-traffikar tad-droga daqskemm kienu dawk in-nies li attwalment mexxew il-prodott minn pajjiż għal ieħor allura jridu niġġieldu dan kollu għaliex fl-aħħar mill-aħħar anke t-terrorizmu qed jiġi ffinanzjat minn dawn il-flus. Għaliex nafu illi ħafna minn dawn il-flus imorru għat-terrorizmu imma mhux biss imorru fil-bwiet ta' businessmen kbar, imorru fil-bwiet ta' ċerti politiċi fl-Unjoni Ewropea u madwar id-dinja u dan irridu niġġieldu. Aħna lina saltna ta' dritti importanti daqskemm huma t-tisfih ta' demokrazija kif ukoll t-tisfih ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Interessanti ħafna li anke fl-istqarrija l-istampa li ħarġet il-ġimgħa li għaddiet fi tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Jissemma anka li sal-2029 għandu jkun hemm regolamenti li huma ta' trasparenza li japplikaw ukoll għall-klabs tal-futbol. Din sibta pjuttost interessanti, sa kulħadd jaf xi flejjes hemm wara l-futbol, però il-fatt li tissemma din il-kwistjoni meta qed nitkellmu dwar ħasil ta' flus u finanzjar ta' terroriżmu li tinkwetani ħafna. Għaliex hawnhekk qed tinqeda b'sports li jseguħ kulħadd inkluż ħafna tfal u finalment jisna naraw stampa sabiħa wara hemm ħafna ħmiġ jekk qed nifhmu sew. Il-kriminali illi jeżistu ħajsibu kull toqba illi hemm sabiex jimluha huma. Sew jekk hija fil-business, sew jekk hija fil-politika, kif ukoll jekk hija f'għadiet sportivi u NGOs. Allura jdu naraw illi minn kull aspett u nafu dwar il-kwistjoni tal-futbol illi semmiet għaliex kellek diversi każi illi ħarġu fil-beraħ illi ġraw kemm fil-UEFA kif ukoll fil-FIFA illi waslu għal money laundering kbir lim l-istess flus uħut minnhom apparti li marru għal-affarijiet oħrajn kriminali ukoll iffinanzjaw parti mit-terrorizmu. Allura huwa importanti ħafna li niġġieldu l-kriminalità kollha u li nibqa' ngħid nagħlqu dawk il-loopholes li jeżistu għaliex liġijiet jeżistu. Kif kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea jeżistu fuq livell Ewropew ukoll, però hemm sfida li għandna hija li fil-verità għandek numru ta' għaqdiet kriminali qed jirnexxielhom jgħaddu minħabba differenzi żgħar bejn pajjiż u ieħor. Dalgħodu mal-Ministru tal-Ġustizzja tal-Belġju proprju kont qegħdin niddiskutu nkellmu dwar dan. Għandek realtà ta' droga kbira li qed tiġi traffikata li qed tidħol mill-port ta' Antwerp fil-Belġjum u tidħol fl-Unjoni Ewropea kollha bħalma għandek diversi portijiet oħra madwar l-Ewropa. Allura jridu naraw li u hemmhekk f'Antwerp ixxaħmu numru ta' persuni li jaħdmu fid-dwana Belġjana kif ukoll il-security tal-portijiet u rajna x'ġara. Irridu naraw li hawn ħafna flus faċli li jxaħmu persuna li taħdem ħaddiem li jaħdem forsi l-aħħar jkollha fil-verità mhux għandek li tajjeb tal jagħmel, imma faċli li biftit flus ukoll ixaħam lil xi ħadd. Allura rajdu naraw illi nagħlqu kwalunkwa loophole li teżisti u nittama wkoll lill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fejn jidħlu din il-ġidda li għandna kontra l-kriminalità insibuhom magħna u nittama li l-Ungerija minkejja l-oppożizzjoni li jista' jkollha għall-prinċipji tagħna bħala Unjoni Ewropea illum dan il-gvern Ungeriżi li nemmen il-qasbis jirrappreżenta l-lum il-ġurnata l-Ungeriżi kollha, però bl-ebda dubju ma sawx inħallu pajjiż wieħed li jirrikatta kontinwament il-pajjiżi l-oħrajn kollha tal-Unjoni Ewropea milli nimxu l-qudiem. Nirringrazzjak ħafna Cyrus, nistgħu nibqgħu nitkellmu dwar dawn is-suġġetti għaliex huma suġġetti li jolqtuna fil-ħam il-ħaj kuljum. Forsi aħna
il-maġoranza tan-nies huma nies li jobdu l-liġijiet, huma nies li jibżgħu mill-ġustizzja, però sfortunatament il-laqdiet kriminali qegħdin ikunu aktar u aktar fini fejn jidħlu bl-intelligenza ta' kriminalità tagħhom. Nirringrazzjak talli tkellimna dwar dawn is-suġġetti, nittamaw li anke wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew dawn iż-żewġ suġġetti jibqgħu priorità għall-Parlament Ewropew għaliex il-ġenerazzjonijiet li tilgħin jiddependu wkoll anke l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Fl-Unjoni Ewropea jiddependu wkoll mill-liġijiet f'dan ir-rigward kemm ta' hate speech kif ukoll fir-rigward ta' finanzjar ta' terrorizmu u anke ħasil ta' flus. Nirringrazzjak ħafna Cyrus, aħna inwedek li nerġgħu nitkellmu għaliex is-suġġetti miegħek dejjem ikunu interessanti immens u jirnexxielek ukoll twassal eżattament dak li jkun qiegħed jintqal fil-Parlament Ewropew. Grazzi ħafna Cyrus, aħna ġejna fit-tmiem il-programm tagħna tal-lum, nirringrazzjakom tal-li erġgħajtu kuntu magħna, diskutejna ħafna fuq id-drittijiet fundamentali tal-bniedem, fuq dak kollu li jweġġa' bniedem. Manka sempliċiment kelma u għandha tkun ikkastigata dan il-fatt, jiena nirringrazzjakom u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.